Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nsellmilkom dalodu jiena Don Anton Kassar, din is-sena bil-għajnuna tal-Alla għalaqt 34 sena saċerdot, ħdimt f'diversi postijiet f'Malta, bħalissa qiegħed arċipriet fil-parroċċa ta' Bormla. Nixtieq illi nitolbu din il-quddiesa noffruha għar-ruħ Monsinjur Filip Kallejja li huwa t-tieni qaddis Malti. Għamel ħafna ġid fostna u nixtieq noffri dil-quddiesa wkoll għar-ruħ Freddy u Michael Kassar. Niftakar ukoll fil-mejtin kollha tagħkom. Intom ukoll naqdu l-ħsieb tagħna flimkien għal ħutna rabatna mejtin. Fil-bidu ta' din il-quddiesa nitolbu lill-Alla jaħfrilna dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħkom. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu l-ġid li wettna li hu aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Neħdilhom minn taħt idejhom in-naċ tiegħi u ma jirawx iżjed ir-rajja lilhom infushom. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni il-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, ħabbar kontra ir-rajja ta' Iżrael. Ħabbar u għejdilhom lir-rajja: hekk jgħid Sidi l-mulej, ħażin għalihom ir-rajja ta' Iżrael li jiraw lilhom infushom. Jaqgħu mhux lin-naċ jiraw ir-rajja, intom tixorbu l-ħalib u tilbsu s-suf tagħhom, toqtlu in-naċ imsemna u l-merħla ma tirawiex. Id-dajfa ma saħħaħtuwiex u l-marida ma fejjaqtuwiex u l-midruba ma dewwejtuwiex. Il-dik li tbedet ma ġibtuwiex lura lanqas ma fittixtu l-mitlufa. Imma mexxejtuhom b'saħħa u qalb iebsa. U huma xterdu għax ma kellhomx raj u saru l-ikel ta' kull bima selvaġġa u xterdu. Intilfet il-merħla tiegħi fuq kull muntanja u fuq kull għolja, ma wiċċ l-art kollha xterdet il-merħla tiegħi u ma hemm ħadd min jistaqsi għaliha, ma hemm ħadd min ifittixha. Għalhekk ja rajja, issimgħu il-kelma tal-mulej. Daqskemm jien ħaj jgħid Sidi l-mulej billi l-merħla tiegħi weqgħet priża u saret il-merħla tiegħi l-ikel ta' kull bima selvaġġa għax ma kienx hemm raj u billi r-rajja tiegħi ma fittxewx il-merħla tiegħi u r-rajja għadu jiraw lilhom infushom bla ma jiraw il-merħla tiegħi. Għalhekk ja rajja, issimgħu il-kelma tal-mulej. Hekk jgħid Sidi l-mulej: arawni ġejja r-rajja
neħdilhom minn taħt idejhom in-naċ tiegħi u ma nħallihomx jiraw iżjed il-merħla u ma jirawx iżjed ir-rajja lilhom infushom. Għax dan jgħid Sidi l-Mulej, arawni, hekk jien se nfittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Il-kelma tal-Mulej, irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn is-srieħ jieħodni, hemm hu jrejjaqni. Flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt idlikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Flimkien, il-mulej r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabbola. Ara, is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies tax-xogħol u jħaddimhom fl-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftiem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħathom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet siegħa. Ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll l-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għal xi 6 siegħa u mbagħad għal xi 9 siegħa u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 siegħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn? Qalulu għax ħadd ma qabbadna, qalilhom morru intom ukoll l-għalqa. Għal filgħaxija mbagħad sit l-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu sejjaħ lil ħaddiema u ħallashom ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 siegħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar, iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu qabdu jgemmgmu kontra s-sit u jgħidu dawn tal-aħħar siegħa waħda ħamlu u int qishom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u sħana. Qabes is-sit u qal lil wieħed minnhom ħabib minn xejn ma nqastek jien, mhux b'dinar ftemt miegħi. Ħu li jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek, ma nistax nagħmel li rrid bi ħwejġi jien. Jew qiegħed tgħid għax jien qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
Il-qofol ta' dan il-Vanġelu li hu mirat għall-bini tal-komunità, kif għandna nibnuha il-komunità tagħna tal-Insara. U hawn Ġesu isemmilna ħaġa importanti ħafna. Il-qofol ta' dan il-Vanġelu kollu jinġabar fl-aħħar mistoqsija illi dan is-sit jagħmel lil dawk li pretendew li jitħallsu iżjed mill-oħrajn. Jistaqsih jaqgħu qed-tgħir għax jiena qalbi tajba? Mistoqsija li ġġielek taħseb u trid iġġielna nagħmlu eżami tal-kuxjenza aħna lkoll għax aħna nagħmlu l-istess. Niftakar darba irċevejt telefonata u kienet waħda mara qalt li isma' Dun Anton, qalt li il-papa qiegħed l-isptar, qalt li qal li biex nibgħat għalik għax jixtieq ikellmek. Jiena mort l-isptar saqsejta fejn qiegħed f'liema ward qiegħed u għalli battalik, għalli grazzi kemm jiflaħ jitkellem, għalli jien nixtieq inqer, għalli li 54 sena ma nidħol il-Knisja, inqer u nitqarben. Tajtu s-sagramenti kollha, u mbagħad ftit wara miet u għamilna l-funeral. Bintu u l-familjari tiegħu tgħidx kemm ferħu. Imma aħna nistgħu ngħidu nistaqsu sewwa hija. Aħna bqajna Nsara u morna il-quddies kull nhar ta' Ħadd u dejjem għedna r-Rużarju u dejjem qadna bil-għaqal u għamilna ħafna sagrifiċċji u rabbejna tfal sew. U issa jiġi dan l-aħħar mument ta' ħajtu wara li ħlif taħwitu taffiċ m'għamilx f'ħajtu, issa inti se tqisu bħalna dan. Meta niltaqgħu ma' każijiet simili, ix-xogħol tagħna u d-dmir tagħna u l-attitudni li għandu jkollna huwa li nifirħu mhux ngħiru. Għalhekk il-mistoqsija ta' dak is-sit jaqgħu inti qiegħed tgħir għax jiena qalbi tajba? Inti qed tgħir għax jiena qalbi tajba? Jekk jiġu koppja ilhom żmien joqogħdu flimkien, rabbew it-tfal, kabbruhom, jiġu biex jiżżewġu bil-Knisja. Jiena għandi nifraħ li ġew resqu biex nużaw l-istess argument tal-Vanġelu tal-lum, rridu jidħlu fl-għalqa tal-mulej jaħdmu. Jekk ġew koppja illi ilhom joqogħdu flimkien ukoll u għandhom tarbija biex jagħmduha, laqqas huma miż-żewġin. Jiena għandi ngħir, għandi nġibilhom bi kbira, għandi nagħmlilhom il-bsatem fir-roti, jew għandi nifraħ. U noqogħdu attenti għax jekk inħarsu wkoll lejn l-ewwel qari tal-lum, neżaminaw sewwa nindunaw li mhux biss irridu nifirħu, imma rridu nfittxuhom aħna lil dan nies. Irridu nkunu aħna stess illi nħallu lil-Alla jużana ħalli jsejħilhom. Dan is-sit ħareġ diversi drabi ifittex in-nies għax-xogħol. Xi wħud aċċettaw marru jaħdmu fis-sitta ta' filgħodu. L-oħrajn baqgħu hemm fil-pjazza kwieti, kalmi, għaddej il-ħin tal-ġurnata, forsi b'xi gabjetta taħt idejhom u qegħdin hemm u jerġa' joħroġ fid-9 f'nofsinhar
fit-3 u fil-5 ta' filgħaxija kienet tfadlilhom jaħdmu siegħa waħda biss. Imma mbagħad jilqgħu l-istedina fl-aħħar siegħa. Allura il-mistoqsija jaqgħu qiegħed tgħid għax jiena qalbi tajba? Iva, Alla qalbu tajba. Alla qalbu tajba. U Alla lilek se jibqa' jsejjaħlek sal-aħħar nifs ta' ħajtek. Jekk iddur lejh meta trid, se ssibu jistennik bidejh miftuħa. Ejjew induru lejn Alla issa li semmalna l-kelma tiegħu u nitolbuh jgħinna fix-xogħol tagħna fl-għalqa tad-dwieli. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex tkun hi li ssejjaħ lill-bnedmin kollha lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej sabiex ikun hawn ġustizzja f'pajjiżna u fid-dinja kollha u l-ħaddiema jieħdu l-paga li jkun ħaqhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ħu fil-ġenna miegħek lill-erwieħ ta' ħutna qrabatna u benefatturi mejtin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex qatt ma jkun li nejru jekk xi ħadd jersaq lejk, imma nifirħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Namlu t-talba tagħna f'qalbna. Mulej Alla tagħna nintelqu f'idejk, ħalli nkunu strument f'idejk li permezz tagħna inti ssejjaħ lill-oħrajn għal għandek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr.
Għat li xej ma għandek bżonn li aħna nfaħruk, inti oġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna inroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk lilek bħala Alla mu se jżidlek xej fik innifsek, imma l-inna jiswinna s-salvazzjoni tagħna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajhi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla Ġesu ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddu lek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu libent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem u l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej b'dawn is-sagramenti li għadek kemm tajtna, inti tagħmilna ħaġa waħda ma' Ġesu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Imbirku l-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Alla tana smat tal-btana eħle sejna waqaf mana, glorja l-missieru lill-liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti omna għalik jismat tal-btana dak li twelet għalina rid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ikkonsidraw l-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Bħalma naħfru l-minuħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrid. Iżdeqlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-missieru lill-liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti omna, għalhekk jismat tal-btana dak li twelet għalina rid tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrid, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej
l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina l-inti omna, għalik jisma' talbtana, dak li twilet għalina rid tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم، أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر من خطايا لينا، إدخلناش في التجريب إزدهلسنا من الداني. آمين. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا tlop għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, orina l-inti omna, lek jisma' talbtana, dak li twilet għalina rid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw ir-raba misteru tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم، أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر من خطايا لينا،
iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, orina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana dak li twilet għalina rid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet inkurunata mis-Santisma Trinità u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. ħobżna kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek
ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna għalik jismat tal-btana dak li twilet għalina rid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik li lek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Li lek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Orina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobsna kuljum atina llum, aħfrina dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina. Daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati linna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbu. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Turrokku, itlob għalina. San Pawl Missierna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santisma, imbierka l-imqazza immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.